Storja li jmiss li se naqra meħuda mill-ktieb Fil-Gżira ta' Parsi jikbru l-fjuri. L-istorja jisimha Ħmir fil-Katedral. Il-ħmier għaddew ħajjithom kollha minn ġenerazzjoni għal oħra jaħdmu bla waqfin fl-għelieqi. Xitwa u sajf jaħdmu dejjem b'rashom imniżla lejn l-art. Daqqa jduru mas-sinja, daqqa jġorru l-moħriet minn naħa għal oħra tal-għelieqi u daqqa jimxu mar-raħal u jġorru ħaxix u kull ħaġa oħra. Imbagħad malli jinżel il-lejl jinxteħtu fuq it-tiben u jorqdu sa filgħodu għal jum ieħor ta' ħidma bħal ta' qablu. Il-loqma li jdabru kienu jaħdmu għaliha bil-sinhom barra. Qatt ma stennew aktar u aħjar minn dan kollu. Ommijietom u missirijiethom kienu ilhom li qalulhom meta kienu żgħar li din kienet xortihom sa millhom jilqawha kif inhi. Id-dar li kienu fiha ma kienx tagħhom u lanqas ma kienet saret għalihom. Kulħadd b'xortih. Iżda żejjed kollu żejjed. Jekk din kellha tkun xortihom, il-moħqrija kienet xi ħaġa oħra. Kienu ilhom jissapportu li s-sidien tagħhom jieħduhom fit-tlielaq tal-festi u jweġġawhom b'mod jew b'ieħor biex jiġru aktar. Fir-raħal ma kienx hemm x'tagħmel u għalhekk ir-raħlin imdawrin mir-raj tar-ruħ tagħhom kienu jagħmlu festa li ddum 5 ijiem biex issir u 360 jum biex titħejja. U f'dil festa l-ħmier kienu jinħarġu minn kmieni fix-xemx sajmin biex mill-ikel biex ikunu ħfief għal-ġiri u malli tibda t-tiġrija jibdew jaqalaw. Ir-rikkieb kien ikollu bħal ċekċieka magħmula minn injama bil-ponta imdaħla f'bott vojt. Kien iċaqlaqa lawnu lejn u jdeffisha fil-warrani tal-ħmar. Id-demm jibda jnix l-uġieħ jikber u l-ħmar imwerwer u miġruħ bid-demm meqattar miegħu jiġri biex sidu jirbaħ premju. Kull ħmar kellu wkoll sarima bl-imsiemer maħalqu biex jiġri aktar malli jħoss il-weġa u l-musmar jinfidlu ħalqu. U jekk dan ma kienx biżżejjed, kien hemm ukoll ix-xokk elettriku. Malli jħoss id-dexa tiġri ma' ġismu, il-ħmar suppost kien jifferoċja u jżid fil-ħeffa. Il-pulizija kienu jaraw li tinżamm l-ordni skont il-liġi li kienu jafuha bl-amment. Il-kappellan kien jilbes gala u jħares ferħan li s-saltna tiegħu kienet fl-aqwa tagħha. Aktar mill-qaddis daqs il-ħmier u kien iċ-ċentru tal-attenzjoni. Fit-tmiem it-tlielaq kien jgħid kemmtejn twal u jqassam il-premjijiet lir-rebbieħa. In-nies kienu kuntenti. Il-pulizija kienu kuntenti. Huwa kien kuntent. U kulħadd kien kuntent. Il-ħmier madankollu kienu disprati. Il-ħmier qatawa li ma jissapportux iktar. La ħadd min nies responsabbli ma kellu interess iwaqqaf din il-moħqrija. Wieħed minnhom għadda l-kelma li jogħdu waħda kellhom iqumu fuq tagħhom. Iħollu l-irbit, jaqilbu x-xadba u jħarbu. Is-sigriet inżamm u fil-jum miftiem fl-ewwel sigħat tal-għodwa meta l-bnedmin kollha kienu għadhom mitlufin fin-nas, kellhom joħorġu għalenija u jitilqula lejn il-katedral tal-Imdina. U hemm jagħmlu protesta lill-isqof. Il-biċċa rnexxiet. Il-ħmier kollha mxew bl-ordni wieħed ħdejn l-ieħor u ftehmu li għal dakinhar ma jinħqux li ma jmurx ikun hemm xi ħadd u jikxifhom. Niżlu l-inżul u telgħu it-tlajja u għallew l-libertà. Solidarjetà bħal din qatt ma kienu waslu għaliha. Kien fiha dera t-tela tas-saqqajja, mimlija ħmier il-koll imqasmin fl-ingieli, waħda wara l-oħra, il-koll tilajn b'widnejhom jitħarku kemm u b'pass bl-ħsejjes żejda. Kienu qishom tapid kbir u wiesa
ta' rjus twajbin tilgħin u niżlin kemm, miexja u miexja lejn il-post miftiem. Imbagħad resqu lejn l-imdina u bla ma buttaw iż-żejjed daħlu fil-belt qadima ġew lejn il-misraħ tal-katedral. Sabu posthom hemm u waqfu jistennew l-ordni tal-mexxej tagħhom. Ħmar għaqli u mobbi biż-żmien u bl-esperjenza li kien bata ħafna f'idejn il-bnedmin u tgħallem sewwa xi jsarfu. Il-misraħ imtela bħal bajda, iżda l-bieb tal-katedral kien għadu magħluq f'dik is-sija bikrija tal-jum. Ħabinnija sa fl-aħħar, ħrabna u ħadd ma qabadna. Qegħdin taraw li meta rridu ninaqdu nafu kif? Fl-għaqda mis-saħħa, għallilhom il-ħmar mexxej tagħhom. Nistennew li s-sagristan jiftaħ il-bieb, imbagħad nidħlu f'daqqa. Ftit ħin wara nstema' ħoss goff ta' firroll li dur. Imbagħad il-bieb kbir tal-katedral tbexxaq u qajl infetaħ nofsu. Der raġel xwejjaħ li ittawwal il-barra biex isellem lix-xemx għodu. Dak hu s-sagristan, qal ħmar lill-ieħor. Tajjaġġ, widbu l-ieħor. U issa la wasalna saw m'għandniex biex nibżgħu iktar. Jekk ninqabdu issa ħadd mhu se jżommna milli nidħlu. U fuq kollox, dak ix-xwejjaħ żgur iżomm magħna. U min qalilek dan? Reġa' staqsa l-ħmar. Dak baxx bħalna mhuwiex importanti, ix-xogħol tiegħu bħal tagħna jaqdil il-ħaddieħor. Imma tinsiex li dak jaqdil il-min jitimgħu, taħlef fuq ħadd. Is-sagristan ma li lemaħ dik il-kotra kbira ta' ħmir baqa' mbellaħ. X'ġiebkom hawn dalgħodu? Jaqgħu xi tiġrija? Staqsihom. Wieħed mill-ħmier kien se jħebb għalih u jkellmu sew, iżda sħabu dlonk waqfuh. Ma laħaqx is-sagristan temm il-mistoqsija tiegħu li l-ħmier ma fetħux in-nofs bieba l-oħra tal-katedral u daħlu bil-ġri ġewwa. Il-knisja mtliet bħal bajda. Ħarsu l-hemm u law u dbelħu jaraw il-fidet u d-debijiet u l-istatwi u l-pitturi u kull ġid ieħor li qatt ma kienu raw bħalu fl-istalel tagħhom. Kemm sar sinjur il-mulej meta tafuha l-ewwel darba, staġbet ħmara. Mela m'għadux fqir, jgħix f'daqsxejn ta' dar fir-raħal ta' Nazzaret, ried ikun jaf ħmar ieħor. Kulħadd sar nies qiegħed tara, aħna biss bqajna baxxi kif konna dejjem, qal ieħor. U kulħadd ħarrek rasu u ferfer widnejh biex jaqbel miegħu. Wieħed minnhom lemaħ id-dera ta' Giuseppi u Marija u Ġesu regbin fuq il-ħmara, pittura sabiħa tas-saqaf. Araw l-aħwa, araw x'hemm fuq. Hemm waħda minnha, għajjat. Il-ħmier kollha ħarsu l-fuq u ħassu ruhom importanti. X'kull waħda wkoll kif ħallew hemm fuq fis-saqaf għal dan il-lussu kollu. Jekk il-mulej sar sinjur, ma jistħix juri li kien baxx daqshekk żmien ilu. Minn wara l-artal f'daqqa waħda deru ħerġin ħafna rġiel libsin libsa sewda twila sa riġlejhom. Fuq spallejhom kellhom kappa ħamra u fuq sidierhom tqil u salib ileq imdendel magħha. Kellhom ċurketta d-deb u rużetta ħamra f'nofsu. Il-kol ħin blawaq tollew idejhom il fuq, mistaġba u maħsuda. Kienu l-prelati tal-katedral. X'ġej, daw min daħħalhom hawn? Qal imgħaddab wieħed mill-prelati tal-katedral. Fejn hu s-sagristan? Min hu responsabbli? Għajjat ieħor. Is-sagristan libes sidrija qadima u qal sitta x-xogħol ġie jiġri u qal lill-irġiel kif malli kien qed jiftaħ il-bieb sab dik il-kotra ħmir qudiemu. Mhux jien daħħalthom? Malli bexxaqt il-bieba huma ġrew il-ġewwa u ġejt ngħidilkom. Qiegħed tara kif ma tista' taħlef għal ħadd, qal dak il-ħmar ta' ftit ilu. Barra minn hawn, għajjat wieħed mill-prelati tal-katedral.
u kien se jersaq lejhom biex jimbuttawhom. Iżda beża li jitħammeġ. Il-ħmier bdew jinħqu b'leħen wieħed u l-leħen tila drif u sal-kopla. U ħareġ mix-xquq tat-twieqi u baqa' tiela dritt saħdejn il-mulej. Barra! Reġa' għajjed magħhom l-istess prelat. U l-prelat l-oħra tennew warajh il-kelma barra. Irridu nkellmu lill-isqof, għajtu l-ħmier għalenija. Ukoll fejn jonqos taslu? Il-ħmier ikellmu lill-isqof.